Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 4 ta' Diċembru infakru lil San Ġwan Damasċenu, Presbiteru u Duttur tal-Knisja. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jagħti lura id-dawl fiżiku u dak spiritwali lil żewġ omja tal-laba li resqu lejh b'fidi u tama qawwija. Aħna infittxu lil Ġesu bl-istess mod kif fittxewh it-tallaba omja. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' San Ġwan Damasċenu, saċerdotu dottur tal-Knisja. Twieled Damasku, għalhekk Damasċenu, u kien fis-7 seklu, mis-7-8 seklu li għex San Ġwan Damasċenu kien bniedem ta' spiritualità kbira u anki defenda dottrina tal-Knisja u baqa' magħruf b'mod speċjali għal imħabba lejn il-Madonna. Imma wkoll li għaliex u spjega kemm huma importanti ġbijat tal-qaddisin tal-Madonna kontra li ikonoklastiċi, ġifieri dawk li jridu jneħħu l-ikoni u ġbijat jgħidu li huma ħżiena. U spjega b'mod sabiħ ħafna kif dawn iġbijat iwassluna għal qima lejn il-qaddisin. U differenza bejn l-adorazzjoni, aħna nadoraw lil Alla, u l-qima li nagħtu lil qaddisin mhux li dak li naraw, ma dak li naraw jgħinna biex naslu għand il-qaddisin u nagħtuhom il-qima tagħna. Nitolbu għalhekk biex jgħinna biex aħna ikonna din l-imħabba kbira lejn Alla u l-adorazzjoni nadoraw lil Alla u fl-istess waqt anki l-qimu lil qaddisin li fihom naraw il-glorja tal-Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla dawl tal-fidili u raj tal-erwieħ int qed is-San Ġwan Damasċenu fil-Knisja tiegħek biex jitma' lin-naċ tiegħek bil-kelma u jgħallimhom bl-eżempju. Bit-talb tiegħu għatina li nħarsu l-fidi li għallem bil-kelma u nimxu fit-triq li urina bl-eżempju. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissantan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla. Ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Libanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar. U dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin mis-swied u d-dlam għajnejn l-omja jaraw u l-imsejknin jifirħu fil-mulej u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Iżrael. Għax it-tiran qab u l-insolenti intemm u tqaċtu dawk kollha li jfittxu d-dnewwa li jwaqqgħu l-ħtija fuq ħaddieħor u jonsbu n-nassa lill-imħallef fil-bib u jwarbu l-ġust għal kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lill-Abram lid-dar ta' Ġakob.
Ma jistħix aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx. Għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' idejja fost f'nofsu, iqazzu ismi, iqazzu l-qaddis ta' Ġakob u jibżaw minn Alla ta' Iżrael. U dawk li jżbaljaw fruħhom jiksbu d-den u dawk li jgemgmu jiksbu it-talim. Il-kelma tal-mulej. Assarm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Flimkien, il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex, li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qatt nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nittama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej ġej, oħorġu l-qawħ u id-dawl tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm marru warah żewġ omja jgħidu u jgħidu bin David ħenna lina. Meta mbagħad daħal id-dar l-omja resqu leħ u Ġesu qalilhom temmnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom u għajnejhom infetħulhom. Ġesu widdibhom bis-sieħu qalilhom qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu u bdew ixerrdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Ifir lilek Kristu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. U għadan li għadna kif stqarrejna fis-salm u din kienet l-esperjenza qawwija li għamlu dawn iż-żewġ omja neqsin, persuni neqsin mid-dawl meta ltaqgħu ma' Ġesu. Meta rawh dew jitolbuh jgħidu bin David ħenna lina u baqgħu isegwuh sa ġo-d-dar b'talba ħerqana ħirġa mill-qalb, talba persistenti. U Ġesu li jagħmel huwa li jidħol id-dar il għaliex ovvju li rrid jiltaqa' magħhom personalment, mhux qalb la tan-nies. U hemmhekk jgħidilhom temmnu intom li jien nista' nagħmlu dan. Hemmhekk jgħinhom joħorġu din l-istqarrija tal-fidi fih u Ġesu jerġa' jagħtihom id-dawl li fejjaqhom u allura fih jistgħu jaraw tassew id-dawl u s-salvazzjoni. Għamlu l-esperjenza
dawn iż-żewġ omja ta' dak li Ġesu kellu jgħid iktar il-qudiem meta jqum mill-imwiet, meta lil Tumas jgħidu ħenjin dawk li ma rawx u emnu. U dawn fiktar minn sens wieħed ma rawx u emnu. Ġesu rrid illi juri kif dejjem wara li għalih l-interess tiegħu huwa li jgħin li jkun mimli kompassjoni lejhom ma jagħmel xejn għal-gwadan tiegħu. U lanqas li jagħmlu biex jiġbed is-simpatija tan-nies, imma proprju għall-ġid tagħhom. U dan li jgħinna nifhmu wkoll x'għamel fil-fatt Ġesu meta għalilhom biex ma jgħidu lil ħadd biex ħadd ma jkun jaf b'dan, ħaġa li għall-bidu narawha stramba ngħidu jekk Ġesu rid li tixteret l-aħbar it-tajba. Kif il-dawn ħaġa bħal din jgħidilhom li ħadd ma jsir jaf b'dan. U l-fatt Ġesu kien jaf li n-nies kif jisimgħu, kif semgħu fil-fatt għax dawn ma rredu l-kulħadd. Id-diffikultà tkun li dawn in-nies ħafna drabi jifirdu mbagħad il-miraklu mill-fidi. Waqt li għal dawn iż-żewġ omja il-miraklu kien frott il-fidi tagħhom. Ħafna min-nies jaqilbuha din u flok il-miraklu frott il-fidi jgħidu naraw l-ewwel il-mirakli mbagħad nemmnu. Ġesu ma rridx li n-nies jiġru warajh għax qed jagħmel xi ġubijiet, imma x'tassew jemmnu u mbagħad dak li jiġri jkun frott tal-fidi tagħhom. U dan hu li għalih jistedinna llum, jistedinna Ġesu biex aħna għalina wkoll ikun id-dawl u s-salvazzjoni tagħna. U meta jkun hekk nistgħu ngħidu tassew kif għedna fis-Salm minn min għandi nibża u minn għandi nitwerwer. Jekk ikun hu id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Inna wkoll jistedinna biex inkunu fil-kwiet miegħu, ikonna dak il-mument fil-kwiet bħalma kellhom dawn il-żewġ persuni hawnhekk. Għaliex fil-kwiet jista' jgħinna biex nissaħħu fil-fidi tagħna u magħna jagħmel ukoll iġubijiet kbar. Hawnhekk ifakkarna illi bħalma naqraw fl-ittra lil Lut il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li nittamaw, hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. U dak hu li wrewna wkoll dawn iż-żewġ omja. Nitolbuh b'din il-quddiesa l-Mulej bl-istess talba tagħhom sempliċi sabiħa Mulej ħenna lija u kun int id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Irressu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xandlar l-aħbar it-tajba l-bnedmin kollha nitolbu. Magħna nitolbuk Mulej. Mulej f'ħajjitna kun int id-dawl u s-salvazzjoni tagħna nitolbu. Magħna nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej biex aħna inqimu lill-qaddisin li huma fihom naraw il-glorja tiegħek u miġbijat tagħhom naslu tassew għandhom nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal morda kollha, għal daw kollha li qegħdin għaddejjin minn dbatija fil-sptar jew fid-dar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Nitolbuk biex intatihom l-għajnuna u nitolbu għal daw kollha li b'xi mod qed joffru s-servizz tagħhom biex jaqdu dan is-servizz b'dedikazzjoni sħiħa
nitolbu. Mana nitolbuk mulej. L-lum ukoll jħabbat l-anniversarju ta' traġedja li kienet saret fil-Malta Dry Docks meta mietu 4 ħaddiema. Nitolbu għalihom u għall-familji tagħhom u nitolbu wkoll għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor ħallew ħajjithom fuq il-post tax-xogħol u għall-familji tagħhom li ġarbu din dbatija kbira. Nitolbu. Mana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna nkomplu nsegbu b'responsabilità il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Mana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment anke f'dawn l-aħħar ġranet, anke mill-qutim mill-virus, mill-COVID, minħabba fih. Nitolbu mulej biex intilqaħħom fih danek u anke tkun tajnuna għall-familji tagħhom ta' farraġ għall-familji tagħhom. Nitolbu. Mana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej minn idejk is-sagrifiċċju u tifir glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Damaxxenu fiċ-Ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li jixida tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Iksewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Damaxxenu ntqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewi tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, wasanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġism li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna unamlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sida Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Alla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan Damaxxenu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Ixtieqek issa raw l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet nasla ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Għaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Għaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Għaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, tina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina imqazza li għamilna mulejt ħejjina għalena ta' dejjem li stħaqlu San Ġwan Damasċenu tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Alla tana ismat talbtana ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissmorina li inti omna, għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna derbeħ kollha wejn indawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżnata kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna pa ma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimli għal-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berginti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berginti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berginti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berginti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berginti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimurina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet talina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisla minna tal-infenħu ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Issirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obżna kuljum matina llum affrenna n-nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. Għaddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimurina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet talina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisla minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Obża kuljum matina llum affrinna nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. L-addaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missieru li Libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l-rebeħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Bis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmek ta' fl-art. U bżonata kuljum tina llum affrinna nubietna palma nafru minnu għati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missieru li Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsentraw fil-ħames missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmek ta' fl-art. Obsna kuljum tina llum affrinna nubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Umma l-Palina mitumbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, imberkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek, Ġesu.
Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Stima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kim berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missiru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Orina ninti omna li kismat tal-plana dak it-twiet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenna l kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-tnina, ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Li lek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Li lek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijak, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. U bżina kull-jum matina l-lum frinna dubietna palma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fosti nisan birek kif rotta ġuftijak Ġesu. Addisa Maria Umma Tlopalina Mitumbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil Missiru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu l-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Tlopalina. Imqazza Alla. Tlopalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Tlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħniena. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Itlopalina. it-tama. Itlopalina. Li żjed safja. Itlopalina. Li żjed nadifa. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. Bla teba. Itlopalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħniena. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mena ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-midinbin. Itlopalina. Faraċ tal-migranti. Itlopalina. Faraċ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli.
tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Itlob Mqaddes, għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Inna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisoqqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil li nistgħu nsegwuha mill-iskrin ngħidu flimkien, San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-rażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Amen. Unselmu lil-qaddisin San Giuseppe, San Sebastian Martri, San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Juan Damasceno, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Tolbu għalina. O Alla li jiftan is-sakrament tal-għaġeb ħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u makulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu taħħa, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja qed tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u nsellmilkom.